Rapport tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li Malta hija minn ta' quddiem fejn jidħol is-suċċess ta' negozji żgħar u medji. Dan ir-rapport ħareġ l-għada li l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ipprova jagħti l-impressjoni li pajjiżna qabad direzzjoni ħażina. Imma jekk il-Gvern jibqa' iżomm ma' din ir-rankatura illi qabad tajjeb f'dan l-ewwel sena u nofs illi ilu fil-Gvern, ovvjament sa jibdew jinxtalu l-alarm bells. Fir-rapport annwali tagħha dwar l-andament tal-azzjendi żgħar u medji madwar l-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea qalet li ftit pajjiżi biss irreġistraw xejriet pożittivi. Malta kienet waħda minn dawn l-4 pajjiżi li jinkludu l-Ġermanja, l-Iżvezja u l-Awstrija. Fejn tidħol l-esportazzjoni skont ir-rapport tal-Kummissjoni f'termini reali din mhux tal-li naqset kif qed isostnu l-kelliema tal-Oppożizzjoni imma tal-li żdiedet aktar milli żdiedet l-esportazzjoni ta' negozji żgħar u medji Ġermaniżi u Olandiżi. Il-ġimgħa l-Eurostat ippubblikat statistika dwar il-bejgħ fis-settur tar-retail. Hawn l-istatistika tal-Eurostat tindika li fix-xahar ta' Awwissu il-bejgħ f'Malta żdied b'1.2%, l-istess rata reġistrata fil-bqija taż-żona euro. Minkejja dan il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jibqa' jkun negattiv u l-ġimgħa filgħodu għalhekk ma' One News. Però hemm indikaturi illi huma wkoll inkwetanti. Huwa żball fil-fema tagħna illi l-Gvern kif issemmihomlu jara kif ser isabbatlek il-bib f'wiċċek. L-għada li Tonio Fenech reġa' qabbel il-pajjiżna ma' pajjiżi li kellhom bżonn bailout irġajna staqsejna dwar dan lil Simon Busuttil. Temmen ġifieri li qed hemm ċans ta' bailout? Trid tara kollox. Intant b'referenza għall aħħar statistiċi tal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern spjega kif l-Oppożizzjoni hija iżolata fl-argumenti tagħha.